namlu kompetizzjoni u allura inkomplu din il-kompetizzjoni. Fil-verità, għandna lil Mattejos ukoll aħna l-ħin jaħarbilna u Mattejos jaħarbilna kultant anki bl-enerġija li kollu. Allura jien minnaħa tiegħi ħammur u nagħtih l-odwa tajba. Ġej minn xi exercise goal. Ejwa, ma kan nitlattarax tawwek. Kemm mu sabiħ imma jara jiena meta niġi naqbad il-lift biex nitla fuq għax inkun mobbija ħafna. Imma dik li titlattara tkun diġà għamil daqsxejn eżerċizzju. Int kif inti? Tajjeb ħafna, u inti? Jiena tajba, grazzi. Is-sajf kif kien? Tajjeb ħafna, nara minn kollox. Komplejt tagħmel eżerċizzji. Kieku ma nistax, kif nara jiena għajlek il-verità, ma nistax ngħid il-xagħat jagħmel xi ħaġa ma nagħmilx jien. Ħossni ipokrita allura. Is-sajf forsi imajnaw xi ftit. Is-sajf qisu skuża għal kollox. Umbagħad ikollok min iġib skuża għax il-miliet u skuża għax li jser, skuża dejjem lesta fil-komma. Tajjeb illum insertajt għandi komma ara, volja temp għadu naqra skont. Ħa ngħidlek xi ħaġa oħra, illa għaliex hawn min jgħidlek imma jiena kemm suppost nagħmel eżerċizzju. Nagħmel ftit biex ikun effettiv, nagħmel ħafna biex forsi ġismi jibda jidra anki il-ħin u allura nkun nista' nisfida dejjem lili nnifsi. X'inhu tajjeb? U di waħda mill-iktar mistoqsijiet komuni, Anġela, ġifieri qatta fuq il-musmar eżatt. U r-realtà qiegħda hawnhekk, illi inti dak li ħad tagħmel u x'inhu l-ewwel staqsilek innifsek, isma' din nimmaġa nibqa' nagħmilha għat-tul ta' żmien. Mela jekk jiena pereżempju fettilli ħanagħmel xi programm, xi exercise ta' 3 sigħat kuljum. Dan immaġina ninżommu 3 sigħat kuljum għat-tul ta' żmien. Ħafna min-nies ħajjgħidu le. Jew tibda b'ħafna entużjażmu bad finalment tibda tmur lura li sfortunatament nispiċċaw ma nagħmlu xejn. Ekku, għax dik il-furja tmut. Jekk hi xi ħaġa li mhijiex xi ħaġa li tista' żomm għat-tul ta' żmien. U inti ħaterġa' tispiċċa kif qed tajjeb inti back to square one. Mela kwalunkwe ħaġa li ħanamlu, l-ewwel nitkixfu x'inhi. Number 1. U number 2 ngħid jekk ħanagħmilha issa jiena, nimmaġina ninżomm għat-tul ta' żmien għax jekk li tagħmilx mill-ewwel. Sib xi ħaġa oħra li temmen li ħażomma. Però kemm importanti li jkollna daqsxejn dixxilpina fuq nafusna wkoll. Jiena nażżarda ngħidlek Anġela illi aktar milli biss dixxilpina irid ikun hemm xi ħaġa li tiġbdek lejn l-oġġett. Mela inti pereżempju nimmaġinak illi ġieli ma jkollokx aptit tippreżenta, ġieli tgħid il-marelli rid imur għand tax-xahar u tad-dwiefer u tal-makeup. Imma l-fatt illi forsi taħdem ma' dat-tim, illi forsi tkellem mat-telespettaturi, illi tiltaqa' mal-kru, pereżempju, jiġbdek biex tgħid worth it. L-istess ħaġa aħna. Jekk jiena pereżempju għandi problema ta' peace, irrid ngħid isma' vera biex nagħmel l-exercise ħanereq, vera li rrid immur x'imkien ieħor, imma ħi nilbes sizes iżgħar, nidher ħafna aħjar, ħanħossni ħafna aħjar, ħanagħti eżempju l-tfal, ħanorqod aħjar, ħanqum aħjar, worth it. Jiġifieri inti qed tgħidli li jekk nagħmel l-eżerċizzju nkun nista' norqod aħjar, Bla dubju. inħossni ħafna aħjar, inkun nista' nkampa iżjed mal-familja. Ma nafx dawn huma mistoqsijiet illi rrid nagħmilhom lil Mattejos biex forsi ikun jista' jinstigani biex inkun nista' nagħmel xi ħaġa l-ġid tiegħi nnifsi. U min jesperjenza jista' jgħidlek Anġela li anke jkollok min eżempju mdorri jagħmel l-exercise u jagħmel perjodu jew ma jiflaħx jew injured, tibda tħoss dak in-nuqqas kbir. Nuqqas ta' mhux biss kif qed jiċċaqlaq ġismek, kif qed tħossu ġismek, imma anke kif tħossok mentalment. Għax x'inhu huwa droga tajba. Dak kif għandek id-drogi l-ħżiena. U naturali. U naturali. Xaġa oħra li xtaqt nistaqsi Mattejos, meta persuna tiġi biex tagħmel l-eżerċizzju, jiena nħobb naqra ħafna. U waħda mill-affarijiet xjentifiċi illi iltqajt magħha kienet illi l-ġisem jerħi ċertu sustanza illi jkun qed jikkalma lil persuna waqt li tkun qed tagħmel l-eżerċizzju veru dan? Kemm ironika, illi meta tirsisti ħafna, ironikament moħħok iwa ħajrilaxxi dawk il-kimiċi illi wara training jikkalmak. Mela min jgħidlek il-lanġli, issa wara vera għandu qisu kjarezza, qisu nista' nifoka aktar, nista' aktar nkun moħħnija fl qed nagħmel. U apparti minn hekk il-feel good factor. Ta' min ngħidu illi l-exercise fih kimiċi, Anġela, illi sibu manka antidepressants. Minix qed ngħid illi inti bl-exercise. Ġifieri il-ġisem stess jaħdem biex il-mara jew il-persuna tħossha ħafna ħjar. Ħafna ħjar, dik kollha. Anke psikoloġikament. Anke psikoloġikament, u jekk inħarsu lura fi żmien, l-antenati tagħna kienu pereżempju anke biex jieklu jitilgħu ma' siġra jew jiġru wara xi annimal. Illum l-ironija qiegħda bil-kontra li nsibu kollox lest nipparkjaw hekk jista' jkun quddiem il-ħanut ma jmurx nagħmlu pass żejjed, fil-verità għandna bżonn nagħmlu passi żejda, mhux passi nieqsa. Ġifieri dik hija xi ħaġa fundamentali. U lura l-mistoqsija oriġinali tiegħek Anġela, illi bażikament irridu nsibu xi ħaġa li nemmnu nistgħu nżommuha għalfejn. Għax il-bidla ma ssirx xumbum,
Il-bidla ħassir ftit u spiss. Pero mbagħad aħna għandna oħra Matteo, sil għaliex jien meta pereżempju nibda d-dieta, xina I'm always on and off id-dieta, dejjem nippretendi li kif nibda d-dieta llum mill-għada rrid nitla' fuq il-miżin u narani qed nonqos, li mhuwiex possibbli. Nifmek, u naħseb ku kellek l-għażla pereżempju ta' kemm malajr ikollok lil-lara. Naħseb kont tażel li jkollok lil-lara wara 9 tim mhux wara 9 xhur, ku kellek l-għażla, imma x'taf li kien aħjar li titwieled wara 9 xhur, mela dak huwa li inti għamilt il-proċess naturali. Ġisimna eżatt l-istess. Li tella l-pis f'daqqa jew li tniżlu f'daqqa ħajamillek ħafna iktar ħsara minn kwalunkwe ġid għax jgħidu kif inhi. L-unika ġid li jista' joħroġ li jekk inserta ġimgħa oħra għandek xi tieġ tgħid kemm daħlet dik il-libsa. Għax sa ma tasal hemm ħadbati minn surdamenti minn nervi. Dak l-unika ġid li jista' joħroġ li fil-verità ma ġid xejn. Li literalment kemm qed dakinhar il-libsa b'xi mod daħlet. Umbagħad tiġi l-għada jew il-pitada terġa' tikol l-istess tmur għal dieta li tkun fiha qabel u jiġi kar. Ekku, bħal sponza xotta, malli inti ftaħt il-vit u niżel l-ilma fuq dik l-isponza zammet kważi inti kull ma tajtax tiekol. Ġieli ħaller wieħ niżla l-manna mis-sema hekk jgħid ġismek. Allura jaħtaf iżomm dak li inti tajtu mingħajr ma jipproċessaħ wisq, mingħajr ma jużaħ għall-enerġija. Allura, naturalment, ikun hemm min imbagħad jekk beda għal-mod tal-kelma qabel din il-famuża jew misħuta ħanajdulek crash diet b'60 kilo, ftit ġranet wara li waqqafa faċli jsib ruħu mhux talli ma tilifx minn dawk is-60 kilo ma bliżitx 5 kilo oħra magħha. Kemm importanti allura li anki persuna li tkun qiegħda bid-dieta forsi tgħin lilha nnifisha b'daqsxejn eżerċizzju biex finalment imbagħad tasal il-fulkru jkun dak li tkun ħadmet għalih. Jaħob inxebħu ħafna mad-dominos Anġela twaqqa' waħda twaqqagħhom kollha. L-exercise ħajjejnek biex number one dak li qed tiekol ħajservi ta' fuel għall-exercise tiegħek. Mela ġismek flok ma żammu dak użaħ bħala enerġija. Number one, ovvjament skont kemm niklu da, mhux ħajtħan ikol kemm ġiġi għax kollu ħan użaħ mhux il-każ. Però dika number one. Number two, sabu li meta speċjalment nagħmlu exercise li huwa nofsija u nofsija intensiva. Sabu li mhux tal-li ma jaqbadniex iktar ġuħ wara tal-li naqsu l-aptit. Plus, illi waqt li exercise li jdum ħafna, per eżempju sija jew aktar, hemm ċans li jidrejnjana ħossok għajjena wara, ta' tagħmel nofsija isek tiċċarġa, isek qabadt il-mobile maċ-charger. Tajjeb, Jiġifieri hawnhekk aħna qed ngħidu anke dik il-mara tad-dar li tgħid ma għandha ħin għal kollox u għal kulħadd imma li nifisha ma jkollix il-ħin. Nofsija illi tkun nofsija forsi fejn inkunu nistgħu naħlu daqsxejn enerġija mhux ħażin ħatejna ħafna. Bla dubju u fil-fatt għal dik il-mara tad-dar illi qed tismana għal dik il-professjonista illi forsi tagħmel ġurnata xogħol, dak huwa l-appell tiegħi għax imbagħad min jagħmel eżempju xi sport speċifiku, ma jistax jgħid ara jiena futboler ħanitrenja nofsija biss illum futbol, iktar ma tipprattikah dak iktar aħjar. Jiena qed nitkellem purament għal raġuni ta' fat loss mela biex nitilfu x-xaħam, ta' toning biex meta tlifna x-xaħam ma jiddendilx ma jibqa' pulit u ta' enerġija nofsija u nofsija intensiva u ma ideali. Leka tagħmel differenza. Tagħmel differenza fis-sens illi inti sabu li kull 10 snin il-ġisem jaħraq biss 100 kalorija anqas kull sena. Mela kull 10 snin, mela jekk illum ġismek eżempju b'mod naturali Anġela ħan ivvinta numru. Fil-verità ma tagħmilx ħafna differenza bejn xi ħadd ta' 40 u xi ħadd ta' 50. Very minor. Id-differenza normalment tkun fl-istil tal-ħajja li pereżempju fil-li inti kont qabel ma żewwiex tattiva, fil-li issa taxi driver ma' tfal, l-emmulaw ħin kollu bil-qiegħda, dawk huma differenti. Fuq effettika taħlet telefonata nitkellmu ma' xi ħadd mit-telespettaturi tagħna. Il-wara nofsinhar tajjeb, hello. Ġela, Inselim biex nkellemna għal-Mattea. Qed jisimak għajdilna, sinjura. Ħanajdlek, jiena kont nikol kollox. Issa f'daqqa waħda hekk għamilt ħabta. Waqqaft isni biex qed ninżel ninqos naqra, qed tifhem? Issa bdejt nifissa li għandi xi ħaġa u ma għamilt ħafna testijiet tad-demm u hekk għalli m'għandek xejn. Ġifieri mhux minn dawk li nikol laħam u hekk jien, nafas fuq il-ħobs u hekk affarijiet. U forsi dik hija li jiena ma nafx tifhem b'nafas fuq il-ħobs, però ta' min ngħidlek, sinjura, illi jinqas ma tiċċaqlaq. Lanqas li għandek bżonn huma ħobs, aġin, patata, mhux qed ngħidlek ma tmiss xejn, però inqas ma inti tiċċaqlaq, inqas għandek bżonn minn dawk l-affarijiet. Naturalment dejjem ħu pari minn nutritionist jew dietitian tiegħek. U t-tabib. U t-tabib, jekk hemm każijiet mediċi. Jiddependi wkoll li kikun hemm ċertu mediċina li tkun qed tittieħed. Taffettwa bla dubju. Di interessanti Anġela, tax fil-verità. Sinjura, grazzi tat-telefonata.
Grazzi għanna telefonat oħra Mela, ta' le. wkoll, imma mbagħad nitkellmu dwar dan jekk Alla jrid. Ħanieħdu din it-telefonata. Il-wara nofsinhar tajjeb, hello. Hello Angela, l-ewwel nisproset tal-programm. Grazzi. U għajt il-Mattejos li meta jidher fuq it-television jimlina bl-enerġija. Ux veru, ux veru. Veru, jena ġili. Taf xandi f'moħħi. Bis-serjetà, nħu pjaċir naraħ dik dejjem dik id-daħħa. Nibda najjatlu waqt il-ħin li kunaw Mateus. Le, Nibsu vera, treksu minna- titnejn u namlu naqra exercise u ħalli għalmenu nofsija nkun għamilta jien. Jena kiku nistaw kiku għadni zaħira vera, nattendi għal lezzjonijiet tijaw, imma jena kultant noħroċ nimxi. Pero tista tagħmilha d-dar ta' kif Ejja, ma kultant noħroċ nimxi mixja kmieni fil-ħodu ħafna. Aħna qegħdin hawnhekk, sinjura, biex inħeġġu lit-telespettaturi tagħna jagħmlu xi ħaġa u qisu l-kuxjenza tagħna biex inkunu nistgħu nieħdu ħsieb lilna nfusna ta' U għalhekk. meta noħroġ fil-ħodu kmieni, Angela, jiena nimxi dak il-riħa ta' fil-ħodu minar korrozzi u minar timlik bl-enerġija. Veru. Minar ma trid, għalla volja ma tkun tixtieq tibqa' timxi, tkun tixtieq. Tara, jiġifieri sinjura sabet in-niċċa. Dik l-abrija friska tsarraħlek il-menti ta' moħħok. Verament. Dik hija. Thank you ħafna u proset. Grazzi ta' telefonata, sinjura, grazzi ħafna. Dik hija xi ħaġa oħra. Sabet xi ħaġa li toġoba, toħroġ imqar tagħmel dik il-passi. U dak huwa l-qofol li kwalunkwe ħaġa nżommu għatul ta' żmien. Issa mbagħad is-sinjura ovvjament jiena ma nafix, l qed ngħidilha grazzi, napprezza ħafna. Però tittara wkoll fejn tixtieq li tasal. Tajjeb, ġifieri se nitkellmu naqra dal-waqt. Iva, ħanieħdu telefonat oħra mbagħad nkunu nistgħu nitkellmu innu Matteus u nikkonkludu anke din id-diskussjoni. Il-wara nofsinhar tajjeb, hello. Hello, Insellim long time no see, Angela. Ej, insellimlek. Ħares, nista l-irġiel jista' jxemplu, xe? Mela. Ħares, Mattias, jiena going to be 72. Alla jbirek. Inħobnom sajf u xitma. Issa, twil 167, tajjeb? Kemm suppost ikun il-weight tiegħi? Però kemm il-nom ħalli nkun għatlek kollox, immaskulajt vordi nħossni il-muscles. U il-domanda hija di, il-muscles, ma tikollok jaffettwawlek il-weight għax ma nħoss li l-nifsi bħala persuna daqshekk qawwija. Pero meta Milkom kemm tajdi l-weight bej wet u ieħor. Meta l-muskolu jkun U l-komplement tal-ġurnata. Grazzi li l-ektar telefonata l-għalli xawnek kemm hu sabiħ illi anki kolna persuni anki bħal da sinjur għandu l-età li għandu u qed jagħmel jagħti ħeġġa lil telespettaturi oħra qed jowm qed iħossu tajjeb, forsi qed iħoss li żdied fil-pis imma il-muscle jitqalu xejn. U tajba da sinjur għandu 72 jallimna il-fatt li inti, if you don't use it, you lose it. Mela meta u jaqaf jom, imbagħad li ħajbdew jinqalgħu ċertu problemi, forsi ta' nuqqas ta' flessibilità, forsi ta' ejja, għax wans li għadu għaddej, għavol li għandu 72, Alla jbirku għadu jmur kull-jum. Għal-mistoqsija tiegħu kull ma ħanitolbu jagħmel sempliċi search fuq l-internet, ħajikteb BMI calculator Nuża ħafna dik jien. u jaħdimlu ir-riżultat. Issa, it-tajba edaw. Mela, ħan ispjegawlu. Mela. Jekk t-googlija BMI, hemm calculator tajjeb ħafna. Użaħ u jgħidlek eżattament anki fiex qiegħed inti bħala pis, però serraħlu moħħu li l-muskolu meta jagħmel dak it-tip ta' eżerċizzju ħajitqal. U apparti li nseraħlu moħħu Angela, nixtieq ukoll illi nappella illi dak il-calculator bħal kwalunkwe calculator ieħor tal-BMI jista' jpenġi stampa qarrieqa f'liema sens. Ronaldo, dan huwa plejer tal-futbol li kważi kulħadd jaf minnu, jiġi meqjus bħala overweight. Però hu fil-verità overweight għax immuskulat apparti li għandu t-tul. Jiġifieri mhix kwistjoni ta' jiena xlej bil-faqqali dak il-calculator, l-importanti kemm għandi xaħam fil-ġisem. Għax dak li jiddetta Angela kif nider, kif inħossni u kif tkun saħħti. Matteus, grazzi tal-li kont maħna. Grazzi lilek dejjem. Nerġaw naraw jekk Alla jrid Bil-qalb anki tul kollha. din Grazzi l-iskeda ta' mill-qalb. programmi, jekk hemm xi telespettaturi daħlu xi SMS, ġifieri ħankun nista' naturalment niċċekkja x'inhuma u naddihom lil Matteus għal meta jerġa' jkun qiegħed magħna. Aktar tard ser ikollna magħna lil Josette Desira u lil Joanne Vella li huma ġejjin mill Cardiac Rehabilitation Unit, għanna nurse u għanna fizjoterapista, ħan nitkellmu propju anki dwar dan ix-xahar li huwa dedikat anki lejn is-saħħa fil-qalb. Sa dan it-tant ftit tarif pubbliċitarju b'għaw magħna.